L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali DBRS ta' ċertifikat ieħor pożittiv lil pajjiżna. B'rating ta' A high bi prospetti stabbli, l-ekonomisti ta' DBRS qalu li l-ekonomija Maltija għandha fost l-ogħla tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Fir-rapport tagħha l-Aġenzija Globali bbażata fil-Kanada, magħrufa li ma tħares lejn wiċċ qalet li fil-waqt li bejn l-2004 u l-2012 it-tkabbir ekonomiku ta' Malta kien ta' ftit aktar minn 2%, matul l-ewwel żewġ leġislaturi ta' Gvern Laburista bejn l-2013 sa s-sena li għaddiet dan it-tkabbir tela għal ftit inqas minn 7%. Fl-aħħar evalwazzjoni tagħhom tal-ekonomija Maltija, l-ekonomisti ta' DBRS innutaw kif bi 3.9% Malta kisbet surplus ferm ola minn dak mistenni. Dan ir-riżultat ta' spiża pubblika studjata bl-ikbar reqqa, tkabbir ekonomiku aħjar kif ukoll bl-introduzzjoni tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment li skont id-DBRS huwa programm b'saħħtu ħafna. Ir-rapport ta' DBRS innota wkoll li skont il-Bank Dinji pajjiżna huwa fost l-aħjar fid-dinja fejn tidħol governanza. DBRS laqet ukoll u referit għal konklużjonijiet tal-inkjesta e-Grant fejn irmarkat li dawn juru kif f'pajjiżna m'hawnx prattiċi ta' korruzzjoni, ħasil ta' flus jew tranzazzjonijiet ta' flus suspettużi. Innotat ukoll kif il-Gvern qed jagħmel ħiltu biex ikompli isaħħaħ l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Dwar il-Bank Pilatus, ir-rapport ta' DBRS jinnota li dan huwa bank żgħir li m'għandux implikazzjonijiet sistematiċi fuq is-sistema bankarja ta' Malta. Hawnhekk l-esperti nutaw b'mod pożittiv l-inizjattivi tal-Gvern biex itejjeb ir-regolamenti finanzjarji f'pajjiżna u jżid ir-riżorsi tal-awtoritajiet kompetenti. Bil-kontra għal dak li qed jipprova jpinġi l-Partit Nazzjonalista, l-ekonomisti ta' DBRS mhumiex inkwetati dwar is-settur bankarju ta' pajjiżna u fir-rapport tagħhom iddeskrivew il-Banek Maltin bħala konservattivi b'livelli ta' profitabilità u ta' likwidità tajbin ħafna. Rigward il-prezzijiet tal-proprjetà, ir-rapport ta' DBRS jgħid li m'hemmx perikli immedjati u dan minħabba l-qagħda tajba finanzjarja tal-familji li jgħixu f'pajjiżna kif ukoll il-prattiċi prudenti tal-banek. Fis-qarrija l-Gvern qal li quddiem dan iċ-ċertifikat pożittiv, ir-rieda tiegħu hija li jżid il-pass ta' riformi ħalli l-qagħda ekonomika u soċjali ta' pajjiżna tkompli tissaħħaħ fi żmien li ġej. F'intervista rekordjata li se tixxandar il-ħadd fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat reaġixxa b'sodisfazzjon għal dan iċ-ċertifikat pożittiv. Turi kemm mill-ġdid kemm il-mod ta' kif qed titmexxa l-ekonomija, l-mod ta' kif qegħdin naħdmu dejjem għal aktar investiment u noħolqu aktar xogħol qed iwassal għal dawn il-riżultati u riżultat bħal dan meta jkollok rating tant għoli huwa li żżomm dak ir-rating u li ħarsu lejk bħala pajjiż stabbli minn nies li dan m'għandhom minħadda huma ta' naħa u laqqas oħra dawn jħarsu l-affarijiet b'iktar mod jippruvaw oġġettiv u aħna grati ħafna u kuntenti ħafna b'dan kollu.